Illum il-Partit Laburista kompla jiġġedded, komplejna niftħu l-bibien tagħna u hekk se nibqgħu nagħmlu li nżlu fostkom biex nisimgħukom. Dan kien il-messaġġ ewlieni fid-diskorsi li waslu d-deputati mexxejja u l-President tal-Partit Laburista li tkellmu qabel id-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela fit-tmiem il-Konferenza Ġenerali Straordinarja li saret il-ħamis filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg tenna kif il-Partit Laburista fil-Gvern baqalu ħafna xjoffri bil-ħemel ta' miżuri li għad fadallu xi jwettaq favur il-Maltin u l-Awċin kollha. Nistgħu nassiguraw lin-nies hemm barra illi fadlilna l-enerġija. Fadlilna l-enerġija sabiex inkomplu nmexxu lil dan il-pajjiż il quddiem. It-tema tal-konferenza il-ġid għal Maltin. Jekk ħadd ieħor jew pjaċir bid-deni, aħna fadlilna ħafna ġid x'nagħmlu għall poplu Malti u Awċi u mexxej ser issibna warajk spalla miegħek sabiex inkomplu naħdmu u niksbu riżultati għal Malta u għawdex tagħna. Grazzi. Min-naħa tiegħu id-Deputat mexxej u l-Europarlamentari Laburista Eliksa Ġus-Saliba wassal il-messaġġ ta' partit fil-Gvern li huma qut wara mexxej wieħed il-Prim Ministru Robert Abela. Għaddejna minn attività waħda wara l-oħra, minn tkabbir ta' miżura waħda wara l-oħra li komplew jagħtu identità lil dan il-partit bħala dik il-forza mhux biss progressiva, imma dik il-forza soċjali b'saħħitha f'dan il-pajjiż. U jiena l-iktar ħaġa li timmotivani sabiex inkompli naħdem u nibqa' għaddej f'dan il-partit hija ħaġa waħda. Meta nara l-enerġija enormi illi għandu il-Prim Ministru tagħna, l-mexxej tagħna, Robert Abela. U ħabbar ukoll kif fl-ewwel ta' Ġunju il-Partit Laburista se jkun titella maratona ġbir ta' fondi biex mill-Gvern ikun jista' jkompli jissaħħaħ u jaħdem ħalli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. F'messaġġ dwar il-partit li kulħadd jaf fejn qiegħed miegħu, il-President Laburista Alex Xiberras tenna dwar is-sens ta' bidla u tiġdid pożittiv li diġà qed jinħassu fost kulħadd. It-tiġdid illi wedna f'Settembru li għadda ma kienx wieħed kosmetiku jew sempliċi tibdil ta' uċuħ. Imma kien ifisser it-tiġdid tal-enerġija, tal-impenn tagħna lejkom u lejn il-poplu Malti u Awċi kollu. Din l-enerġija u l-impenn tagħna ġastajtu tarawh fl-attiviżmu u l-komunikazzjoni tal-partit, fl-attivitajiet kostanti u permettuni nirringrazzja l dawk kollha li taw semhom u ħinhom sabiex din il-ħidma tkun ta' suċċess. Dr. Xiberras innota wkoll kif il-Partit Laburista f'ġimgħa biss sab awdituri ġodda bil-maqlub għall Partit Nazzjonalista li ilu 5 snin sħaħ ifittex awdituri biex japprovaw l kontijiet finanzjarji tiegħu.